Filmat li feċ fuq il-medja soċjali qabad f'gidba l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif qal li ħallas taxxa żejda fl-2006. Dan il-filmat li qajjem rabbja kbira fuq il-medja soċjali u li kien rapportat fuq il-gazzetta kulħadd juri lil Bernard Grech xejjer ċek ta' rifużjoni tat-taxxa li kien inħareġ f'ismu lejlet l-elezzjoni tal-2017. ċek ta' 518 euro li użah biex jattakka lill-Gvern Laburista fuq ix-xandir nazzjonali. Jiena wieħed minn dawk, Peppi, li rċevejt ċekk illi huwa dovut lili u nirringrazzjah il-Gvern, però ngħidlu li mhuwiex se jixtrini għaliex b'518 euro minħabba taxxa li jiena ħallast żejda fl-2006. Fl-attak tiegħu Grech ftaħar li dak kien dovut lilu għaliex ħallas taxxa żejda fl-2006. Kien hawnhekk li tqaqlet rabja kbira għal dan il-filmat hekk kif fil-kampanja għal kap tal-Partit Nazzjonalista ġie żvelat kif Bernard Grech naqas milli jiddikjara eluf kbar ta' euro fi dħul. Fil-fatt fl-istess kampanja ġie notat kif Bernard Grech ħallas kont pendenti ta' aktar minn 30,000 euro f'taxxi, imaxijiet u multi dovuti li kienu jmorru lura sa' snin design għax kien se jikkontesta għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li sar magħruf ukoll li sentejn ilu, Grech ukoll ġie investigat mid-Dipartiment tat-Taxxa dwar numru ta' irregolaritajiet u ġie ordnat iħallas 17,000 euro f'pendenzi tal-VAT. Dawn kienu separati mill-kont ta' 30,000 euro irrapportati qabel. Sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali u li huma qrib ferm il-kap Bernard Grech għalunna li d-dellijiet ta' dawn in-nuqqasijiet ma huma qed jgħinu xejn il-pożizzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista mal-elettorat. Għalunna wkoll li dan l-aħħar filmat juri n-nuqqas ta' kalkolu politiku li għandu Grech, speċjalment fid-dawl tal-fatt li kien jaf li qed jikdeb meta qal li ħallas taxxa żejda. Il-miżura ta' ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa li Bernard Grech uża biex jattakka l-Gvern kienet attwata minn Gvern Laburista fuq dħul inqas minn 60,000 euro fis-sena. Dan għen biex tiġi premjata l-bżulija fost 40,000 persuna u li bekk komplittejn biex tikber l-ekonomija.